program tana b'vuċi sabiħat jak. Mela, issa kif għattilkom aktar kmini għanna żewġ parteċipanti tal-Festival l-Anja tal-Poplu li jena din is-sena ħankun parteċipant mandi l-onur ngħid li qed nilqakom hawnhekk bħala ħbib tiegħi wkoll fil-programm tagħna 12-3. L-ewwel tnejn intom, l-ewwel tnejn li ħatilgħu magħna f'dan il-quiz. Mela ħana nintroduċikom ftit għandna lil Mikela, għandna lil Debora wkoll. U fuq il-linja diġà għandna min jixtieq jieħu sehem magħkom. Ħa naraw min għandna fuq il-linja. Allura nofsinhar it-tajjeb? Hello? Hello. X'ismek, sinjura? Hello. X'ismek, sinjura? Kate. X'ismek? Kate. Kate, ma min ħażhom inti ma' Mikela jew ma' Debora? Ma Michela. Ma' Mikela, tajjeb, ħanieħdu telefonat oħra minn għandna Kate ħażhom ma' Debora. Hello, l-war nofsinhar it-tajjeb? Hello. X'ismek, sinjura? Marian. Marilyn, inti ser iżżomm. Marian. Marian, inti ser iżżomm ma' Debora, tajjeb? Okay. Tajjeb għalik mela għandna lil Kate ma' Mikela. U għandna lill-sinjura ma' Debora, tajjeb, għandna lil Nessri wkoll li ħadd tipprova żomm li l-punti għaliex ma' kull waħda li ser iġibu tajba, it-telespettaturi tagħna ser jieħdu €2 grazzi għal Ċentru Moda. Dawn jistgħu fuqhom kif iridu mill-istabbilimenti ta' Ċentru Moda li ġentilment jisponsorjawna din it-taqsima. Mela, ara ħanibda l-ewwel waħda. Mela, x'kien jisimha il-kanzunetta tal-ftuħ tad-drama popolari Maltija Ipokriti? Ħankantalkom biċċa trid. Għalxejn jgħiduli biex ninsik, għax moħħi dejjem jewden bik. Dik id-bissima ta' xuftejk, tant tiġbidni lejk. Ejja, Mikela. M'għandix idea. Ħanara, x'kien jisimha? Mħabba projbit. Orijilna, Debora, ħanarawa. Imħabba projbita, proset, mela għandna €2 għal Kate li zammet, qed nitfixkel, Kate zammet miegħek ma' Mikela. Eżatt, l waħda ma' Mikela. Tieni telespettatriċi tagħna, proset. Mela, ħanamlu li mistoqx tħares lej il-mistoqsijiet, affarijiet daw. Mela, jien ma naħdimx imma kollox natik, jekk ma jinxejn jiena kollox għalik. Min ikkanta dawn il-versi? Orwili, ħanara. Proset, kien il-debattista bravi, għax dik kienet mill-kanzunetta jien ma naħdimx li propju rebħet il-Festival Anja tal-Poplu. Ħanti konversi ieħor issa. Għajnejn sbieħ bħal m'għandek inti jiena ma rajtx. Min jgħidu dan il-kompliment? Nkantaħilkom naqra ħaninkom. Għajnejn sbieħ bħal m'għandek inti jiena ma rajtx. Isa, min jagħmlu dan il-kompliment? Melliħi dan. M'għandix idea. Mhux għax xi kop jidħol fl-affarijiet, ta' melliħi għax mill-melliħa ġifier. Xejn, pass. Ir-risposta kien bħalissa ra t-telespettaturi tagħna tgħidin kon nafa. Semi Bartolo ta' New Quarry, kanzunetta Għajnejn sbieħ li jmiss. Fejn staħ bejt li kienet kantat Ira Losko, imma min kiteb il-mużika ta' din il-kanzunetta popolari? Nistgħu nippruvaw ġifieri. Mela, żgur li tista' tipprova. Mikela inkwieta. Taħseb għandek ħiel. Ara, l-inizjali ta' ismu huwa emme. Tafa hekk. Naħin. Ejja, Proset, tajjeb, għandna €2 oħra. Neti li qed iżomm il-punti inti hux vera jekk jogħġbok għax jiena tlift il-kont. Mela, il-kbira Duġej, ma' min hija assoċjata din il-frażi? Il-kantanti ġifieri. Isa. Ejja, kompli taqtax qalbek. Ma nafx. Tajjeb, brava. Proset, risposta ja Freddy Portelli, €2 oħra telespettaturi tagħna. Mela, din mistoqsija importanti jekk ġibu ħażina u min jieħu għaliha ġo tal-istudju. Mela, dan id-duett irrappreżenta lil Malta fil-Eurovision tal-1991, 1991. Min kienu daw? X'idwet? Dan id-duett, kienu duett daw meta marru l-Eurovision, rappreżentawna fl-1991. No clue, Mikela.
Kontu vera, forsi marfuħ, xu, kif inhu. Warrejt. Ma nafx kif tinkiteb. Ma tax kif tinkiteb ukoll. Xej, ara, ħena ara inti xi ktib. Ħela Mikal fu Paul Jordan Majna. Le, ma nistawx naddu ilkom, għax kienet Georgina u Paul Jordi Majna. Paul Jordi Majna bħalissa min jgħid. Ma jimpurtax Paul, oħra ma l-oħrajn, xtaħfirli. Mela, dan ikanta, imma huwa tabib ukoll. Li għafu għajja, għax ta' zminom, u ma t-tijom xtar, ta' ziltu nara. Proset. Jeremy? Le. Id-diska kienet My Name is Jeremy, ma mux għax kien jismu Jeremy. Gianluca, hija tajba. Sorry. Għaliko, miskina. Bħaj tiftakar il-lirika, ma kien jgħid My Name is Jeremy. Kien kien għajti u vera. Kemm ħelwa Debora. Mela, oħra. L-ewwel kantanta l-qatti rappreżentat lil Malta fil-Junior Eurovision Song Contest. Kien jisimha? Sorry, ġarrib. L-ewwel kantanta li qatt rappreżentat il-Malta fil-Junior Eurovision Song Contest. Qabel Destiny qabel Gaia tal-bidu. Isimha ara l-inizjali huma S u H. X'ngħidkom? Mikela. Xej, bħalissa tgħidli ħafna affarijiet f'moħħha. Taf, inti Debora. Sara Harris. Proset lil Debora. Il-punti all right? Mela. Aħna The Tramps u l-aktar kanzunetti popolari tagħna huma tnejn. Taf issemmihom? Tajjeb. Mikela hekk right. Torini x'għaw Debora Estetik. Ma nafx waħda na. Waħda taf. Taħsibha naqra oħra? Le, mhux. All right, ħandawru mela. Xem, ma nistax intik full points. Nistaw intu għawan Natalie, intu għawan nofs. Kienet taf wahda, tajjeb. Tajjeb, mela, il-punti jek joġabkom tajdu għom li ħalli nkunu nafu telespettaturi tana kem rebħu. Importanti li telespettaturi tana issa ħadnina mid-dettalji u koll. Ok, għanna 11 punt għal Debora. U 10 punti, 10 euro ġifiri għal telespettatriċi li zammet ma' Mikela. Proset, mortu tajjeb, ta' jena nispera li jisa tmurru għanka tajjeb. Fil-festival, l-ewel darba ta'kom fil-festival għanet tal-Poplu. L-ewel darba, ġodda ġifiri. Kanzoneti ta'kom jisimon? Mellisni. Mellisni u? Ma ninsiex. U ma ninsiex, jena nistiden il-telespettatori tagħna biex verament isegwu l-għana tal-Poplu din is-sena. Jena ser ikolli kantanti oħra għek fil-programm tagħna ġifieri se nagħmlu vjaġġ flimkien biex insiru nafu l-parteċipanti ta' din is-sena tal-Festival l-għana tal-Poplu. Grazzi ħafna lilkom, ir-risq narakom iktar il-qudiem jiena u aħna sejrin għal-moment ta' telebej. Meta niġu lura llum għandna xi ħaġa interessanti għaliex se jkollna lezzjoni tal-matematika. Live waqt